Il-ftehim ta' pajjiżna ta' xiri ta' gass fis-settur tal-enerġija dak magħruf bħala hedging qed iwassal għal stabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija differenti għal kumplament tal-Ewropa. Dan kien il-messaġġ li għadda il-Ministru Ian Borg waqt dibattitu mad-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus waqt il-programm Realtà fuq ix-Xandir Nazzjonali. Waqt dan il-programm il-Ministru Ian Borg spjega kif permezz ta' dan il-ftehim f'temp ta' jumej bejn it-2 u 3 pajjiżna franka kważi 4 miljun euro. Kieku llum aħna ħriġna 1,600,000, 1.6 miljun iżjed milli llum l-Ena Malta nefqet biex tiġġenera l-elettriku. Għada, għax ir-rati ta' għada nafuhom, għada 8 ta' Marzu jum il-mara nsellem in-nisa kollha. Għada 2.12 miljun għada. Ġifi f'jumejn 3.7 miljun euro f'jumejn biss. Hawnhekk il-Ministru Ian Borg fakkar kif pajjiżna għandu stabbiltà fil-prezzijiet tal-enerġija u l-fjuwil mill-Ewropa kollha u saħansitra waqt pandemija il-prezz tal-petrol u d-diesel naqas bil-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika ta' Ġunju 2020. Irridu ngħidu isma' illi allura pajjiżna illum għandu l-unika kontijiet li molewx fl-Ewropa. Anke bl-isfidi tal-pandemija, ir-reċessjoni ekonomika kawża tal-pandemija u kawża tal-gwerra. Waqt il-programm, id-Deputat Nazzjonalista Ryan Kallus spiċċa imer is-sewwa magħruf dwar il-wiegħda dwar il-kirjiet ta' qabel l-1995 li permezz tagħha se jħodd għal kollox ir-riforma li biha l-Gvern jagħti sussidju għal Omar l-Inquilin. L-ewwel din hija ħrafa tal-Partit Laburista, però hekk miktuba tajjeb. Imbagħad Ryan Kallus dan il-programm kompla ma' Bernard Grech fejn qal li l-investiment fin-nies waqt pandemija huwa tberbieq. Jiġifieri mhux biss billi nagħtu l-karrotta xi ftit vouchers l-ewwel